Uffiċjal mill-Uffiċċju Meteoroloġiku Grazzjella Ċini qalet li trombi tal-arja jiffurmaw meta kolonni briħqalin joħorġu b'veloċità mill-bażi tal-isħab tal-maltempati li jkunu mimlija bis-sajjetti xita u buffuri ta' riħ qawwija fid-direzzjoni lejn l-art. Qalet li tromba fuq il-baħar imsejħa gondla isseħħ fuq il-baħar u minflok trap u tifrik jiċċirkondaw ma' kolonni ta' riħat qawwija ikun hemm milmijiet li jisparaw mill-wiċċ tal-baħar. Ma tistax tkun taf bleżat fejn dil-buffura ta' riħ jew dit-tromba fejn ħadd tinżel, m'hemmx mod kif tbassar fejn eżatt ħatolqot. Qalet li bħal trombi tal-art dan il-fenomenu naturali ma jtawwalx u għaldaqstant mhuwiex spiss li jinqabad fuq ir-radars tat-temp. Skont iċ-Ċentru Internazzjonali dwar ir-Riċerka tal-Gondli, f'Awwissu biss kien hemm 18 rapport ta' trombi fuq il-baħar li lin mill-kosta Taljana. F'Malta s-sena l-oħra kien hemm ikkonfermati 3 trombi fuq il-baħar. Is-Sinjura Ċini spjegat li l-gondli huma l-iżjed komuni lejn l-aħar tas-sajf. Skont kemm tkun qawwija il-maltempata, jiddependi wkoll kemm is-sħaba tkun tista' tikber li dawk fatturi oħra eżempju li skont x'tip ta' massa ta' arja jkellek u kemm umditha fl-arja, kemm ħajħallu l-disħaba tikber, issa jekk ikellek il-kundizzjonijiet li di tista' tikber ħafna jistgħu jikkreaw il-bufuri ta' riħu trombi wkoll. Mhijiex daqshekk ħaġa li hija faċli biex tkun tista' tbassar li eżatt ħajkellek it-tromba tar-riħ ma' kull sħaba. Imma ġeneralment il-bassara tat-temp meta jagħtu li ħajkun hemm dit-tip ta' sħaba u dat-tip ta' maltemp idaħluha hemmhekk magħha li hija waħda mill-perikli li jista' jkun hemm. Xjenzjati qed ibassru li biż-żidiet fit-temperaturi tal-baħar minħabba t-tibdil fil-klima hemm tħassib li dawn il-fenomeni se jsiru iżjed komuni.